Sentenza tal-imħallef Mirjam Hejmen sabet l-nuqqas ta' salvagwardji tas servizzi tas sigurtà ta' Malta kontra l-abbuż meta approva tal-bit ta' tapping tat telefon kisru id-drittijiet fundamentali ta' raġel akkużat b'kutrabandu ta' droga. Joseph Lebrun u 2 oħra ġew akkużati b'involviment f'operazzjoni illegali ta' kutrabandu ta' droga fuq il-baħar fl-2005. L-investigazzjoni tal-Pulizija qabdet l-MSS jinterċettaw telefonati dwar l-allegat importazzjoni. L-avukati ta' Lebrun argumentaw li l-att dwar is-servizzi tas-sigurtà li jeħtieġ li tapping tat-telefons ikunu awtorizzati mill-Ministru responsabbli għall-MSS kien qed jikser id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Il-qorti sabet li ma kien hemm l-ebda prova li turi din is-seta kienet abbużata fil-każ ta' Lebrun. Iżda il-qorti ddikjarat li Lebrun sofra ksur ta' dritt fundamentali tiegħu għal proċess ġust għalkemm mhux id-drittijiet tiegħu għal ħajja privata u tal-familja.